Stħarriġ ippubblikat il-ħadd mill-Ġurnal tal-Malta Independent juri li l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista jinsabu ras imbras fl-opinjoni pubblika. L-istħarriġ li sar mill-Malta Survey bejn l-1 u 8 ta' Settembru juri li l-Partit Nazzjonalista jinsab vantaġġ marġinali fuq il-Partit Laburista b'1500 vot, ċifri li għatu stampa ta' situazzjoni preżenti, speċjalment wara li faqqa l-iskandu tas-serq mill-benefiċċji soċjali. Il-Malta Independent irrapporta li 15.9% tal-votanti li jivvutaw lil Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2022 qalu li ma jerġgħux jivvutaw, fil-waqt li 6.3% ta' dawn il-votanti qalu li jivvutaw lil Partit Nazzjonalista. Madankollu nstab li l-istess ammont ta' votanti li ma vvotawx fl-elezzjoni ġenerali jerġgħu ma jivvutawx li kieku ssir elezzjoni fil-ġranet li ġejjin. Il-PN qed juri li qed jikseb aktar fiduċja fost l-elettorat f'Għawdex hekk kif 39.3% tal-votanti Għawċin lesti jivvutaw lil Partit Nazzjonalista, fil-waqt li 28.2% jivvutaw lil Partit Laburista. Is-servej juri wkoll li 79.3% tal-votanti li jivvutaw lil Partit Nazzjonalista baqgħu konsistenti fil-vot tagħhom, fil-waqt li 67.9% uraw fiduċja fil-Partit Laburista. Intant ħareġ li iżjed minn nofs tal-votanti li jivvutaw lil Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali uraw li mhumiex sodisfatti bil-ħidma tal-gvern. Id-dejta miġbura ma tinkludix fiha l-perjodu li fih saru l-festi tal-indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista u li ġibdu interess kbir u entużjażmu, speċjalment fil-mass meeting li ġie organizzat lejliet fl-20 ta' Settembru fi Pjazza Tritoni.